Fl-2019 twettqu 909 ispezzjoni mill-Awtorità tal-Istandards għal ħarsien Soċjali dan spjegaħ il-Kap Eżekuttiv Matthew Vella illi flimkien mal-Ministru Michael Falzon indirizza konferenza stampa fuq il-medja soċjali mingħajr ma ngħatat l-opportunità u sqanqas saret stedina lill-ġurnalisti sabiex jistaqsu. Matul l-ewwel sena sħiħa minn bdiet topera din l-awtorità, l-aktar spezzjonijiet mhux mistennija li twettqu unannounced visits kienu dawk relatati ma' djar tal-anzjani u dawk illi ospitaw nies b'diżabilità. Bilan illi l-uffiċjali tal-awtorità jaraw flima kwalità u blima standards ir-residenti ikunu qed jiġu miżmuma. Matthew Vella spjega li matul l-2017 twettqu 81% tal-miżuri ippjanati u nħarġu xejn inqas minn 219 il-liċenzja. Wasa illi mill-aħħar sentejn kull min jopera f'dan is-settur soċjali għandu jkollu liċenzja sabiex ikun regolat u dawn il-liċenzji kienu propju l-ewwel li qatt ingħataw. Fil-maġġor parti tagħhom dawn kienu liċenzji mogħtija lil servizzi ta' wen soċjali, mod partikolari residenzi fosthom djar tal-anzjani, istituti, ċentri ta' kuljum u djar ta' appoġġ. Intant Matthew Vella sa illi minkejja ċirkostanzi li pajjiżna jinsab fiha għaddejja l-ħidma fuq l-istrateġija nazzjonali dwar l-adozzjonijiet sabiex titnaqqas il-burokrazija żejda ta' karti u l-proċess jiġi faċilitat. Il-Kap Eżekuttiv tal-SCSA spjega illi l-awtorità qed taħdem sabiex jiġu implementati sistemi elettroniċi siguri ħalli il-proċess ta' adozzjoni lokali isir wieħed diġitali. Minkejja l-infrastruttura għall-għajnuna soċjali f'pajjiżna hija preżenti, rapport ippubblikat ftit tal-jemilu mill-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali jixħed aktar dawl fuq in-nuqqas ta' riżorsi umani li għandha l-Aġenzija appoġġ, partikolarment nuqqas ta' social workers fis-servizzi tal-protezzjoni tat-tfal. Dan kollu qed iwassal sabiex ftit inqas minn 140 tifel u tifla jinsabu fuq waiting list. Waiting list deskritta mill-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali bħala waħda illi qed tħalli ikkarkru sitwazzjonijiet sensittivi.